jistaqsi kull nhar ta' ġimgħa fid-9:20 ta' filgħaxija fuq One. L-għajnuniet tal-gvern waqt perjodu ta' sfidi internazzjonali bil-pandemija u t-tensjonijiet ġeopolitiċi li għandna madwarna kienu kruċjali biex l-intrapriżi Maltin baqgħu għaddejjin b'saħħithom. Waqt il-kabinet man-nies li sar jum qabel il-festa ta' jum il-ħaddiem, iċ-ċermen tal-kumpanija Magro Brothers li jibbażata f'Għawdex sostna dwar l-għajnuniet tal-gvern. Bħalissa għaddejjin full capacity, jiġifieri qed nirrifjutaw ix-xogħol. U allura qegħdin naħdmu biex nagħmlu investiment ġdid fis-settur u f'Għawdex. Dan kien ħafna grazzi din l-esplużjoni ta' esportazzjoni kienet grazzi għal l-għajnuniet li nagħtaw fi żmien il-pandemija u għall-istabilità fl-enerġija. Brian Tabone, rappreżentant tal-kumpanija stabbilita Baxter, tkellem dwar l-għajnuna kbira li tingħata minn entitajiet bħal huma il-Malta Enterprise u l-Indis. Nibda biex nagħmlu l-apprezzament tiegħi li għall-għajnuna li tat l-kumpaniji manifattura minn entitajiet bħal Malta Enterprise u l-Indis id-disponibilità u l-ħeffa li jisposti l-għajnuna bija jkonoxxuta kemm lokalment u kemm il-management tal-kumpaniji internazzjonali li jew bħalha. Loredana Karwana, manager f'kumpanija oħra, ukoll irreferit għall-għajnuna li tingħata lill-industriji mill-Malta Enterprise. Bħalissa l-kumpanija għaddejja wkoll minn pjan biex kompli tkabbar u tespandi l-operat tagħha u qed nerġgħu nsibu l-appoġġ tal-Malta Enterprise tis-servizzi u l-inċentivi tagħha. Fost sfidi li semmiet li ltaqgħu magħhom bħala kumpanija, Karwana qalet li hemm dak ta' dritt ta' kont bankarju. Illi n-negozju jkollu dritt għal kontijiet tal-bank biex ikun jista' jibda jaħdem mill-ewwel mingħajr l-ebda ostakli. Il-manifest elettorali tal-Partit Laburista Malta flimkien jindika dan id-dritt bħala weda elettorali li trid titwettaq mill-gvern f'din il-leġislatura. Matul l-istess laqgħa tal-kabinet fost in-nies li saret fil-binja tal-Malta Business Registry fiż-Żejtun, il-Prim Ministru Robert Abela ħabbar fost oħrajn li tal-waqt se terġa' tinfetaħ skola ta' snajja fih dan l-Emkast. Hawnhekk Dr. Abela ħabbar miżuri oħrajn biex titnaqqas il-burokrazija għan-negozji kemm bissejħa fil-ġimgħat li ġejjin għar-repożitorju ċentrali tad-dejta kif ukoll bl-introduzzjoni tal-Credit Review Office.